Fl-episodju tal-lum ħankunu qegħdin nitkellmu dwar raised stencilling. Fl-episodju tal-lum ħankunu qegħdin nitkellmu dwar raised stenciling. X'inhu, kif nagħmluh u kif imbagħad jinnitnu kull mem u jkollna nnat fuq wara. Immorru għas-sigla. Merħba, mela, illum ħankunu qegħdin nagħmlu raised stenciling. X'inhu raised stenciling? Bażikament għandna stencil, għandna ħafna tipi ta' stencils ovvjament, imma flok ħankunu qegħdin nippoġġu l-stencil untu għal-kulur, ħankunu qegħdin nagħmlu xogħol imqabbes, ġifieri meta nħossu idejna mal-amara ħankunu qegħdin inħossu l-stencil imqabbes. Mela hawnhekk qed tinnutaw huwa xogħol miexef fuq l-aħħar darba bħalissa taw ħafna patchwork. Ovvjament jiena xtaqt li noħloq ċertu texture, ġifieri inti meta qed tmiss il-kxaxen tħoss iż-żeba raffa. Kif għattilkom anke fl-episodju li għadda xtaqt li noħloq effett ta' amara li vera tidher li ila tieħu passati ta' żebba mhux ħażin fuqha. Mela, x'għandna bżonn għal raised stenciling? Bażikament għandna bżonn kulur, f'dal każ jien ħanuża il-Wise Oat Sage u għal xiex ħanuża kulur. Mela, bażikament jiena xtaqt li kieku ridt li l-stencil tkun tidher l-istess kulur tal-amar ovvjament kont se nuża l-Funky Dora, ma f'dal każ jiena l-stencil nixtieqha tkun tidher mod kulur differenti, kemm minħabba l-effetti li rridu nħolqu fuq wara u biex ukoll anke tkun tidher naqra iktar prominenti. U fl-istess ħin is-sage imur ħafna wkoll mal-kuluri ħadrana li għandna fl-istampa u fuq il-napkins. Mela, żeba, għandna bżonn il-finishing coat, tgħidu li finishing coat dan huwa tajjeb biex issilja. U inħaltuh maż-żeba bażikament nofs bin-nofs. Issa jiena żeba ftit għandi għax m'għandix bżonn nagħmel ħafna. Allura tfajt, daqskemm għandi żeba tfajt finishing coat. U l-aħħar ħaġa x'għandna bżonn. Bażikament huwa bott terra. Issa f'dal każ tgħidu li terra x'tagħmel. It-terra ovvjament minnha fiha tkun qiegħda taqqat it-taħlita li għadna kif għamilna issa. U toħloq ukoll sudizza, ġifieri tiġi b'saħħitha ħafna. Meta niġu biex immissu eventwalment meta nkunu lesti din bid-daqqiet anke bid-daqqiet ma jiġrila xejn. U barra minn hekk il-vantaġġ li għandha terra hija li tagħmel riħa fuq. Mela, bażikament issa nitfgħu l-istess ammonti li għandna ta' żeba u finishing coat f'terra. U nħawdu biex nagħmlu il-paste. Issa ovvjament paste tistgħu tixtruh lest. Jiena f'dal każ nippreferi li inħaltu jiena għax inkun irrid il-kulur li nixtieq jiena bażikament. Issa hawnhekk għadu likwidu. Allura dejjem inżid it-terra. U b'dan mod jiena nkun qed noħloq il-konsistenza tat-terra tal-paste li rrid noħloq jiena. Issa bl-istess mod ħanibqgħu nżidu iktar terra. Tarawni qed nagħmel naqra mandra, ma jimpurtax kull mi terra u titnaddaf. Issa, ħaġa importanti li meta tużaw l-stencil
ħanamlu ftit ħmiġ issa li tnatfuha mill-ewwel għax imbagħad tiġu bħalma jiġri li ħafna drabi l-stencil ma nkunx nista' nerġa' nuża għax ovvjament il-paste jeħel magħha u jalqilna wkoll id-disin li nkunu rridu nużaw. Issa f'dal każ il-paste beda jieħu l-forma li nixtiequ jiena. Issa fl-episodju li għadha semmejtilkom ukoll naħseb żewġ episodji ilu il-farfett. Kull ma ħanamlu imma wieħed żgħir, mhux ħanamlu ħafna. Issa l-konsistenza il-paste li vvintajt jiena. Ġus biex kunu tafu din ir-riċetta vvintajta jiena mill-lider irnexxiet tajjeb ħafna. Kif inhu l-paste tajjeb, mela. Għandna il-farfett fuq l-istampa hawnhekk. Għandna farfett ieħor qiegħed hawnhekk. Mela kull ma rridu nagħmlu impoġġu l-stencil hawnhekk jekk idejqitkom ma tkunx soda biżżejjed tistgħu iżommu l-stencil bil-masking tape biex ma tiċċaqlax. Issa ħadd ftit paste minn hawnhekk. Jgħat nagħti fuq l-istampa imbagħad bil-galbu nagħlaqha bil-mod. U hemmhekk iffurmajna il-farfett. Mela, x'għamilna llum? Llum għamilna erased stenciling. Kif qegħdin taraw, għamilna dawn id-diżinji fuq il-kxaxen u għamilna wkoll ftit fuq il-bieba. Mela, x'għamilna biex bdejna? Ħallatna il-paste, bażikament għandna bżonn il-finishing coat. Iż-żeba f'dal każ jien użajt il-Wise Old Sage biex inkun nista' nagħmel kuntrast bejn l-stencil u iż-żeba ta' taħt. U terra biex naqdu kollox flimkien. Mbagħad poġġejna l-stencil, għaddejna l-paste, neħħejna l-stencil u x-xogħol kif inhu nħalluh biex jinxef. Mela, ħaġa importanti, l-stencil kif nużawha naħsluha mill-ewwel u raġuni hi li jekk tkunu traskurati bħali jiġrilkom hekk. Din użajt din l-stencil biex nagħmel dan l-effett u kif imbagħad ibbis kollox u ma jinqala assolutament b'xejn. Dan juri kemm hu b'saħħtu dan ix-xogħol. Mela, għallum daqshekk qabel ma nikkonkludu ħanurukom biċċa amara li għamilt jiena ftit ta' żmien ilu bil-raised stenciling biex taraw ukoll l-effett u kif ħajoħroġ dan ix-xogħol minn hawn u ftit żmien ieħor. Grazzi.